Il-Kummissjoni Ewropea approvat il-Pjan Soċjali għall-Klima ta' Malta li se jwassal l-investiment totali ta' iktar minn 60 miljun euro bejn l-2026 u l-2032, bilan li appoġġja familji vulnerabbli, utenti ta' trasport u negozji żgħar fit-tranzizzjoni lejn ekonomija aktar sostenibbli. Il-pjan se jkun iffinanzjat b'45.4 miljun euro mill-Unjoni Ewropea permezz tal-Fond Soċjali għall-Klima. Fond li ġie negozjat mill-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, l-MP David Casa, flimkien mal-MP Olandiża Esther de Lange li mexxew in-negozjati f'isem il-Parlament Ewropew. 55 million for Malta, and it was an absolute pleasure to work with somebody like David Casa as my co-rapporteur, making sure that we actually got very concrete measures, very pragmatic solutions in that Social Climate Fund. Well, the Social Climate Fund is meant to help lower and lower middle income families. For sure, I mean, David was my Maltese rock. He's very experienced in these negotiations. Of course, he was there on behalf of the Employment Committee, making sure that really we focus on those that are most vulnerable. It was an absolute pleasure to be able to divide the tasks and to, in the end, deliver an excellent result for Europe, but I think also for Malta. F'reazzjoni għall-approvazzjoni tal-pjan, David Casa qal li dan huwa riżultat konkret ta' snin ta' ħidma sabiex il-politika klimatika Ewropea ma tkunx pis fuq il-familji, iżda mezz biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħhom. David Casa spjega li l-Fond Soċjali għall-Klima inħoloq biex jgħin lill-familji vulnerabbli laħqu mal-ispejjeż ta' tranzizzjoni ekoloġika billi jnaqqas il-kontijiet tal-enerġija, jindirizza l-faqar enerġetiku u dak relatat ma' trasport fil-waqt li jgħin ukoll l-intrapriżi żgħar naqsu d-dipendenza tagħhom fuq il-fuels fossili. Permezz ta' dan il-pjan Malta se tinvesti fit-titjib tal-effiċjenza enerġetika f'akkomodazzjoni soċjali pubblika. Fost il-miżuri approvati hemm l-insulazzjoni tas-soqfa, l-installazzjoni ta' pannelli voltovoltaiċi, sistemi ta' ħażna tal-enerġija permezz ta' batteriji u heaters tal-ilma li jħadmu bil-pompi ta' sħana. Il-pjan jinkludi wkoll servizz ta' trasport komunitarju bib li se jibbenefika aktar minn 30,000 persuna vulnerabbli fil-waqt li mikro-intrapriżi vulnerabbli se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn għajnuna biex jaqilbu għal vetturi elettriċi u jinstallaw infrastruttura għall iċċarġjar tagħhom. David Casa fakkar ukoll li matul in-negozjati fil-Parlament Ewropew kien ħadem sabiex Malta tikseb allokazzjoni ferm akbar minn dik proposta inizjalment. Waqal li grazzi għal dawn in-negozjati llum qed jiġu mobilizzati aktar minn 60 miljun euro għal benefiċċju taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Filwaqt li sostna li l-investimenti approvati se jwasslu għal aktar enerġija rinnovabbli, djar aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija, trasport aktar nadif u tfaddil fit-tul għall-familji. Fl-istess ħin Casa sostna li l-approvazzjoni tal-pjan għandha tkun segwita minn implementazzjoni serja u trasparenti. Għalhekk appella l-Gvern biex jiżgura li dawn il-fondi jaslu għand dawk li verament għandhom bżonn mingħajr dewmien u b'mekkaniżmi ċari ta' skrutinju.